L-indipendenza iħolma li saret realtà u li fuqha ħadmu mexxejja tal-Partit Nazzjonalista li qatt ma qataw qalbhom. 50 sena wara dik il-kisba fuq il-fosos tal-Furjana, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil isellem lil dawk li kienu fl-istess post 50 sena ilu u lil George Borch Olivier, mexxej ta' kuraġġ li taċċavetta lil Maltin biex jiftħu kull bib li jixtiequ. Wetqet minn bniedem ta' kuraġġ, minn mexxej ta' viżjoni, minn George Borch Olivier, Missier Malta Indipendenti. George Borch Olivier tana iċċavetta biex niftħu kull bib li rridu. George Borch Olivier ta' bidu għall-ekonomija, it-turizmu u l-industrija li kollha bdew mix-xejn. Ippreżedja wkoll l-ewwel alternanza demokratika fil-poter fl-1971, xi ħaġa li ma kienx for granted hekk kif ħafna ex-kolonji spiċċaw dittatorjati wara li saru indipendenti. Simon Busuttil kompla li sfortunatament din l-akbar kisba kienet imkasbra, neħħiet minn ċelebrazzjoni u min iċċelebra għala insulti, ġebel u gas ta' dmuħ. Iżda George Borch Olivier eleb il-vjolenza bir-raġuni. 50 sena wara, George Borch Olivier u rebbieħ. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal l-indipendenza kienet biss il-bidu u kienet iċċavetta li fetħet ħafna bibien ta' sovranità tal-poplu, ta' soċjetà ta' wens, ta' edukazzjoni u fetħet ukoll beraħ il-bibien tal-Ewropa u pajjiżna jsemma leħnu fuq l-istess mejda ma' pajjiżi ferm ikbar fosthom pajjiż li qabel konna kolonja tiegħu. Dan kollu wasal għaliex kien hemm Partit Nazzjonalista bi prinċipji ċari u sodi u li ma' żmien il-kritiċi tal-indipendenza u ta' sħubija fl-Unjoni Ewropea tawh raġun. L-ikbar rebħa hi meta min jopponik jasal biex jagħtik raġun. Aħna għamilna l-akbar rebħa li jista' ikollok. Li jista' jkollok fil-politika. L-akbar rebħa hi illi min opponik b'qawwa jasal biex jagħtik raġun. Jasal biex jagħtik raġun. Simon Busuttil tkellem ukoll dwar il-ġejjin u qal li rridu nistaqsu żewġ mistoqsijiet fundamentali. X'tip ta' soċjetà rrid jara l-poplu Malti, x'tip ta' partit irridu nkunu biex naslu għal din it-tip ta' soċjetà. U qal li rrid jara pajjiż fejn id-diskussjoni tkun ħajja u ċivili, tieħu l-idejat ta' kulħadd u minn kulħadd, konsultazzjoni ġenwina ma' soċjetà ċivili kollha u mhux ftehim bil-moħbi, li kulħadd tigawdi drittijiet ugwali u mhux tal-laba tal-politiku biex nieħdu dak li hu tagħna bid-dritt. Soċjetà li tħares dak li hu pubbliku u ta' kulħadd, soċjetà li fiha jkollha istituzzjonijiet pubbliċi b'saħħithom ġusti ma' kulħadd u jitħares l-interessi tiegħek iċ-ċittadin u mhux tal-partit fil-gvern. U soċjetà li tinvesti fl-aqwa riżorsa li n-nies, soċjetà li tuża l-aħjar idejat u jtuża l-aħjar talent u mhux twarrab it-talenti ta' nofs il-pajjiż. Simon Busuttil qal biex il-partit jasal għal dawn l-anijiet jeħtieġ bidla kif nagħmlu politika u juri li mill-oppożizzjoni kapaċi jfassal x'tip ta' soċjetà jixtieq. Biex naslu rrid nkunu partit li jemmen fih innifsu kompla Simon Busuttil. Il-Partit Nazzjonalista u reżiljenti u dan t-timbru tiegħu li bihom qeleb l-isfidi. Nużaw dan iż-żmien fl-oppożizzjoni biex inpoġġu partit fuq sisin sodi fil-policies, fil-komunikazzjoni u fil-finanzi. Simon Busuttil għala b'messaġġ ta' kuraġġ. Ejja nuru li t-timbru tagħna għadu hemm li bħalma fil-passat ma qtajniex qalbna hekk ukoll mhux ser naqtaw qalbna quddiem l-isfidi tal-preżent u tal-futur, tal-partit u tal-pajjiż. Il-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien segwit bid-daqta l-innu Malti u t-tluħ tal-bandiera Maltija. Kien xwiereb għal Net News mill-fosos tal-Furjana.